Waqt intervista li saritlu fuq Campus FM, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa saħaq kif grazzi għal kooperazzjoni fil-Korp tal-Pulizija din is-sena kienet sena rekord għal qbit ta' droga fis-suq lokali. Dis-sena tajjeb hija rekord ta' qbit għas-suq lokali għax naqbdu ħafna f'dak li huma fil-Freeport ikun għal transshipment. Tajjeb dis-sena bej kannabis u kokaina tajjeb badna madwar 500 kilo, 477. Ġviri dis-sena aħna qbadna over 290 kilos kannabis, maħsuba għas-suq lokali. Dak spazju enormi għali. U over 180 kilos kokaina għas-suq lokali. Il-Kummissarju tal-Pulizija żied jgħid ukoll li l-għajnuna finanzjarja li l-Korp qed jirċievi żdiedet u tinsab suffiċjalment stabbli. 7 miljuni qed tirreferi 7 miljuni f'dak li huwa capital vote. Tajjeb Il-capital vote. Dak huwa l-capital vote. Fi aħna bħala korp. Ġieli biex tixtru l-affarijiet. Il-korp għandu jidilli dis-sena s-sena dieħla għandna over 136 million jidilli. Ġifieri għax inti dak huwa l-capital vote. Il-komplement huwa recurrent. Tajjeb, ġifieri imma irrid ngħid li 7 miljuni mhuma xejn fil-verità l-inġenji tagħkom. Però ma ħafna iktar minn l-400,000 li kont sibt jiena fit-2017 meta kont nokkupa kariga ta' CEO fil-Korp tal-Pulizija. Fl-aħħar nett, Gaffa rimarka kif matul dawn l-aħħar 20 sena ir-rata ta' kriminalità per capita naqset b'mod drastiku meta wieħed iqis ir-rata li biha l-popolazzjoni żdiedet matul l-aħħar 20 sena. Jekk intik eżempju fit-2004 il-kriminalità f'pajjiżna kienet laħħa il fuq minn 18,000, l-istess fit-2005. Issa kienet 16,600. Però mbagħad meta tagħmel il-per capita kif qed tgħid inti tonqos ħafna.